nilqakom għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Sant. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Biex niċċelebraw din il-laqa ma' Kristu li huwa id-dawl tagħna, narfu l-nuqqasijiet tagħna meta għamilna opri ta' dlam, opri ta' ħażen. Il-mulej Luħanin jaħfrinna u jistedinna nkunu dawl għall-oħrajn. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u li l-komuti li jnaddi b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-amin u billi ħallejt birieti tija tiegħi, l-akbar tija tiegħi. Nikolla u lilkom utli biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. L-udit din nofruha għal Ġorġa Zammit. Nitolbu. U Alla, inġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna inħarsu l-preċetti tiegħek biex jisħoqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi sarta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Li tajt hekk jgħid Ċiru, is-Sultan tal-Persja, il-mulej Alla tas-smewiet tani s-saltniet kollha tal-art u qabbadni nibnilu tempju f'Ġerusalemm, belt ta' Ġuda. Kull min hemm fostkom mill-poplu kollu tiegħu ħajkun miegħu Alla tiegħu. Ħajjitla' Ġerusalemm, belt ta' Ġuda, u jibni t-tempju tal-mulej, Alla ta' Izrael, u Alla li qiegħed Ġerusalemm. U kull min fadal mill-poplu tiegħu qiegħed fejn qiegħed, ħajjejnuh in-nies tal-post fidda, deb, ġid, bejjem u offerti oħra minn rajhom bit-tempju ta' Alla li hemm f'Ġerusalemm. Il-kapijiet ta' djar missirietom ta' Ġuda u ta' Benjamin, il-qassisin u l-Leviti u daw kollha li Alla għanqalhom għamu għalhekk biex jitilgħu Ġerusalemm, ħajibnu t-tempju tal-mulej hemmhekk. Barra kull xorta ta' offerti li għamlu minn rajhom, daw kollha li kienu joqogħdu madwarhom tawhom ukoll kull xorta ta' offerti ta' fidda u deb, ġid u bejjem u offerti ta' valur kbir. Il-kelma tal-mulej roddu ħajr lill-Alla. Kbir femilu l-mulej magħna, kbir femilu il-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjassra ta' Sion, konna qisna mitlufa f'ħolma. Imbagħad bid-daħk imtela fomna u blajjat ta' ferħ irsilna. Kbir femilu il-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna u aħna bil-ferħ imtlejna. Kbir femilu il-mulej magħna. Biddel mulej xortina bħal widen tan-nageb, dawk li jiżirgħu fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ. Kbir femilu l-mulej magħna. U sejrin imorru jibku, iġorru z-zerriħa żrieħ
iżda huma ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ iġorru l-qatet f'idejhom. Kbir f'Emilu il-mulej magħna. Nqumu bir-rifqa għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-imejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smewiet. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-folla: ħadd ma jixel mużbieħ u jattih bagħtu jew iqgħidu taħt sodda, imma jqegħdu fuq l-imnara biex kull min jidħol ġewwa jara d-dawl. Għax ma hemm xejn moħbi li maċ jidher u xejn ma hemm mistur li maċ jingħaraf u jinġeb għad-dawl. Mela għodu attenti kif tisimgħu, għax min għandu jingħatalu u min m'għandux jittieħdu saħansitra dak li jaħseb li għandu. Il-kelma tal-mulej. Wieħed mill-kant sabiħ li nagħmlu fil-quddies huwa dik li ngħidu il-kelma tiegħek hija dawl. U hekk għaliex id-dawl ta' Alla jiġi permezz tax-xandir tal-kelma ta' Alla. Aħna ma nistgħux narfu x'irid minna l-mulej jekk ma nisemgħux tajjeb il-kelma tiegħu. Kif fir-relazzjonijiet tagħna bejnietna x'in nitkellmu bejnietna, x'in niddialogaw bejnietna, x'in forsi niġġieldu bejnietna u mbagħad naħfru xulxin, hemmhekk nkunu kkomunikajna il-feelings tagħna. U hekk Alla il-ħsibijiet tiegħu, il-feelings tiegħu ixandrilna permezz tal-kelma tiegħu. U hawnhekk Ġesu qalilna wkoll għodu attenti kif tisimgħu il-kelma ta' Alla. Għaliex? Għaliex il-kelma ta' Alla li ddawlilna moħħna, li tħeġġeġ qalbna u li timla idejna bil-karità juru il-qawwa ta' Alla. Għax kif smajna fil-vers ta' qabel il-Vanġelu għalilna hekk: għamlu l-opri tajba biex dawk li jarawkom li tagħmlu opri tajbin ifaħru il-mulej. Biex ifaħru lilna. Għaliex jekk aħna l-opri tajba nagħmluhom bħala frott tal-kelma ta' Alla, allura jidher il-qawwa ta' Alla. U hawnhekk nixtieq nagħmel osservazzjoni ftit konkreta, forsi ma toġobniex il-kulħadd. Ħafna drabi aħna li niġu l-Knisja kuljum jew kull nhar ta' Ħadd ingerglu ftit għax ngħidu in-nies qegħdin joqsu l-Knisja. Forsi veru, ma jien naħseb il-kwalità ta' dawk li jiġu qiegħda tikber. Allura nistaqsi: bl-opri tiegħi jien Dun Ġusepp qiegħed irressa nies lejn il-Knisja jew le? Jew f'każ kontrarju l-azzjonijiet tiegħi, ix-xhieda tiegħi, anke jekk huma tajbin, ibedu n-nies mill-Knisja? U din iridu nagħmluha spiss. Għaliex? Għaliex id-dawl ta' Kristu lil dawk li ma jemnux, lil dawk li ma jiġux il-Knisja, tasal għandhom bl-opri tajba tagħna. Kif wedna Ġesu: min jara lilkom jara lili, u dak li tagħmlu ma' kull wieħed waħda minnhom tkunu qegħdin tagħmlu miegħi. Allura id-dawl tal-kelma tiegħek hija għandha tkun fiċ-ċentru. Kif id-dawl aħna l-infa jew fanal fid-dar
nagħmluh fin-nofs u fl-għoli biex jidher, biex idawwar. U allura anki hawnhekk il-kelma tal-Alla trid tkun fiċ-ċentru ta' ħajjitna, trid tkun fiċ-ċentru ta' ħsibijietna, trid tkun il-qawwa tal-opri tajba tagħna. Għalhekk inħallu l-Ispirtu tal-Mulej jaħdem fina biex il-Mulej ikun infaħħar, biex il-Mulej ikun magħruf, biex il-ħnina tal-Alla tasal għand kulħadd, anke permezz tagħna, għax aħna msejħin bħala dawl għall-oħrajn. Kif Kristu huwa dawl għalina, allura anke l-Knisja hija dawl għall-oħrajn. Alla isejjaħ lil kull wieħed waħda minna biex jaħdem miegħu ħalli fid-dinja isaħħi il-pjan tiegħu ta' ġustizzja, ta' dawl u ta' sliem. Insejħu l-għajnuna tal-Mulej fil-waqt li ngħidu: uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek, uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Int li kont kollox imħabba, għamel il-Knisja turi fl-emejjer il-wiċċ ta' Alla l-Missier nitolbu: uri lilna Mulej it-tjieba tiegħek. Int li tolli lil min umli naddaf il-lub tal-mexxejja tad-dinja minn kull arroganza u egoizmu, u għatihom li jkunu attenti għal bżonnijiet tal-kulħadd, speċjalment tal-foqra nitolbu. Int li tħares lill-tin u lill-armla għajjem nies ta' rida tajba li jkunu strumenti ta' provvidenza tiegħek fost in-nisa li huma waħedhom u tfal abbandonati nitolbu. Int li tarraf il-ħtiġijiet ta' kull wieħed waħda minna, għenna lill-membri ta' din il-komunità nisranija sabiex jerfgħu it-tabija ta' xulxin nitolbu. Għal-benefatturi ta' dan il-santwarju, għal-morda, speċjalment dak li jsegwu din il-qoddisa, biex ipoġġu fl-ewwel post ta' ħajjithom u ta' ħsibijithom il-kelma tal-Alla biex tagħtihom il-kuraġġ jaċċettaw bil-qalb is-salib ta' kuljum nitolbu. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la parola di Dio sia al centro dei nostri pensieri, delle nostre azioni, perché chiunque vede noi vede la misericordia di Dio Padre. Preghiamo, nitolmu, uri lilna Mulej it-tjieba. Il-res ukoll it-tal personali tagħna. U Alla li taf lilna l-koll bil-sibna, isma' dawn it-talbiet tagħna u għatina qalb ġdida li tħobb kif tħobb int bi Kristu Sidna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu Israelina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-inbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tubita jtajtna dal-inbita din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu Israelina x-xorb tar-roħ. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħinina tiegħek Mulej ilqa l-offerti tal-poplu tiegħek
biex bijom niksbu f'dawn is-sagramenti tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżukħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Addis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Qatt li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna li inti jogħġbok tagħtina grazzja biex minn qulubna irrodulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Għalhekk nisibkom għal-tajja tal-Anġu l-Qaddisin u ferbir intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Fil-ħoli tasma' mbierek minn ġej f'isem il-mulej. Qaddis tassew int mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ jibati ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mettijek mulej xandi bil-fermentijek istennuk sama tiġi fi glori. Għalek aħna u namlu dam tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħof tal-ħalċi u s-salvazzjoni għax oġbok tatina tilqana hawnhekk qudiemek biex naqduk. U mitċa kontana nitolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisew wieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu Qaddis kollu tiegħek. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġorġa Żammit li jogħġbok issejħilha l-għandek minn di-dinja. Għamel li kifi bil-mamudija mietet fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek tixxox tal-ħajja. Ftakar fħutna dawk li raqdu bit-tama tal-awmin, ftakar ukoll fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infarruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Flimkien nitolbu kif għallimna Ġesu. Missierna li jinti f'ismawel, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll it-tritint kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħalniex fid-ġrejb iżda rizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba il-paċi fi żminna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u laqda li int trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser li tqarblu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu, qalbina ma tkunx ta' kundanna iżda danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jnaħħi d-nubet ta' dinja. Ħejni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. Grazzi, Signor Alla, gloria al Messie, l'Ebeno e Spirito Santo. Nitolbu. Mulej, int tmajtna bis-sagrament tal-Ewkaristija. Fit-tiba tiegħek għatina dejjem l-għajnuna
biex bis-saħħa ta' dawn il-misteri qaddisa u bl-imġiba tajba tagħna niksbu l-frott tal-fidwa li tajtna bi Kristu Sidna. Qabel il-barka tal-aħħar ngħidu talba l-Madonna biex nafdaw fidejja din il-ġimgħa ġdida li bdejna flimkien biex il-mulej jagħtina l-grazzja li nuru id-dawl tal-kelma tiegħu. Ngħidu flimkien: Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesus. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina meta nbik, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Madonna